Ċifri provizorji tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena li għaddiet l-ekonomija Maltija kibret b'4.4% f'termini reali u b'6.8% f'termini nominali. L-NSO qal li matul is-sena li għaddiet il-ġid nazzjonali ta' Malta laħħa 13,208.5 miljun euro. Dan wara li rreġistra żieda ta' 842.2 miljun euro. Dan ifisser li tkabbir ekonomiku s-sena li għaddiet kien 4 darbiet aktar minn dak osservat fil-pajjiżi taż-żona euro. It-tkabbir ekonomiku b'saħħtu kien dovut għal żewġ fatturi ewlenin, il-konsum privat li kien xpronat minn żieda qawwija fid-dħul tal-ħaddiema u l-andament pożittiv tal-azzjendi. L-NSO qal li l-biċċa kbira tal-oqsma ekonomiċi ta' pajjiżna irreġistraw tkabbir. L-akbar tkabbir kien fil-qasam tas-servizzi li ra żieda ta' 168 miljun jew 10%. Is-settur tal-gaming fl-ekonomija żdied 156 miljun euro waqt li s-sem tal-beħ tal-lukandju u r-restoranti kibru b'136 miljun jew 6%. Il-manifattura wkoll żdiedet b'34 miljun euro waqt li s-settur tal-kostruzzjoni żdied b'55 miljun. Miċ-ċifri tal-NSO jirriżulta li tkabbir ekonomiku tas-sena li għaddiet qassam fi kważi 380 miljun euro f'żieda fil-pagi tal-ħaddiema. Riżultat ta' dan il-konsum privat qabeż għall-ewwel darba l-5 biljun euro wara li tneħħi l-effett tal-għolli tal-ħajja. Fl-istess waqt it-tkabbir ekonomiku wassal biex il-profitti tal-azzjendi f'Malta jiżdiedu b'444 miljun euro biex kważi laħqu 6,500 miljun euro. B'reazzjoni l-Gvern qal li tkabbir qawwi fis-settur privat qed iwassal għal tnaqqis fid-dipendenza ta' pajjiżna fuq in-nefqa tal-Gvern. Qal li l-politika tal-Gvern qed twassal għal tkabbir mifrux u żieda fid-dħul kemm għal ħaddiema u n-negozji. Fuq kollox sostna li se jibqa' jwettaq ir-riformi meħtieġa biex l-ekonomija tibqa' tmur il quddiem u jasal aktar ġid għand kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.